Il-ħadd it-tajjeb. Illum 11 ta' Awwissu nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella tad-Dar tal-Anzjani Madonna tal-Mellieħa, dar li nbniet fl-2008 biex tipprovdi akkomodazzjoni u kura għall-anzjani fil-Mellieħa. Il-quddiesa tal-lum titmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna bis-sem tar-residenti u qrabathom kif ukoll il-ħaddiema ta' din id-dar. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. L-aħħar reminder biex nitfu l-mowbel, sew żommuhom silent, please. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Insellem lir-residenti kollha ta' din id-dar Madonna tal-Mellieħa, lir-diriġenti kollha, lill-istaff kollu. Aħna niċċelebraw jum il-mulej nitolbuh biex jibqa' dejjem magħna u jkunu kollha lina Salvatur. Inti slim tagħna, mulej ħnina. Int il-ħaruf tagħna tal-għajt, Kristu ħnina. Int il-ħajja tagħna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-ard lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieħ, irrodu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi n-nubit tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, bil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħaħ fina l-Ispirtu tal-uliet adottivi tiegħek biex jistoqilna niksbu l-wirt li int wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Boston.
الأول قري من الأول كتاب تصلاطن. في ذاك الزمان البروفيت إيليا ارهيلا لين الديزرت، ورا يوم مشي وقف انشتهت تحت شجرة الجمر، طلب ليموت وقال إسا بالزيت مولاي خود لي الحيتي عشيم منش أحيار من مسريتي، وامتد عدل الجمر ورقد. كيف كان ريقت مسوا أنجلوم وقال له قوم وكول. إيليا دور وجهه ولمح حدين راسه فتيرة مهمية وجرى بالماء، كيل وشرب ورجع امتد. أعطيني ضربا جي الأنجلو المولاي ورجع مسه وقال له قوم وكول، إن كلا ما تكونش تفلح على المشية لفضلك. أيا قوم كول واشرب، وبالصحة تداك لكل بقى ميشي 40 يوم و40 ليل سما وصل في الهرف المونتانيا المولاي. الكلمة المولاي. Salm responsoriali. نايدو في المكان ابروفاو وتراو كم مطيب المولاي. كل مين بيرك المولاي تفرحوا دايما فوق فمي، بالمالتي تفرح روحي. يسمعوا الفقيرين ويفرحوا في المكان ابروفاو وراو كم مطيب المولاي. شاندرو الكبر المولاي تيي هنقول له اسمه في كلمة ين فتشت المولاي وواجبني من كل بزاتي هلسني في المكان بروفاو حارسوا له ويدي بالفرح في وجهكم وما يقولكمش اش تسخوا. دان الفقير سيح المولاي سامو ومدوي يأتيو كلا هرسهم في المكان. الانجلي المولاي ياسس مدوار داوك ليبزاو منه ويهلسهم. ابروفاو وتراو كم مطيب المولاي هين البنيدم اللي يستكن فيه في المكان. التاني قري من لترا سان باولو أبوستو من الأفسي هوتي تتكتوش السبيرتو سانتو تالا اللي فهمتم السجلاتي على يوم الفدوى إمرار صحنة كورلا تايير آياد دان كله واربه منكم وكل كل حزن إيهر كونوا طيبة ما شرشين حنوا على شرشين أغفروا للشرشين بالما الله حفر لكم في كريستو. كونوا ملا اشبهوا لله بل أولاد محبوبة وامشوا في المحبة بالما كريستو كل حبلنا وتا ليلو النفسو علينا اوفرتا وساكريفيتشيو يفوهوا قدام الله. الكلمة المولاي.
Jiena u l-ħobs ħaj li niżel mis-sema, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien il-lut bdew igergru fuq Ġesu għax kien qal jiena hu l-ħobs li niżel mis-sema. U bdew jgħidu dan mhuwiex Ġesu bin Ġuseppi li l-missieru u l-ommu ma nafuhomx, mela kif qed jgħid jiena nżelt mis-sema. Ġesu weġibhom: toqgħodux tgorru bejnietkom, ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li bagħtni ma jiġbdux lejja u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun imgħallem minn Alla. Mela, kull min jisma' lill-missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd qatra lill-missier ħlief dak li hu minn Alla huwa dan li ra lill-missier. Tassew ngħidilkom min jemmen għandu l-ħajja dejjem. Jiena u l-ħobs tal-ħajja. Missirietkom kienu l-manna fid-deżert u mietu. Dan huwa l-ħobs nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jiena u l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jien nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Aħna naqraw dan il-kapitlu sabiħ mill-Vanġelu ta' San Ġwan, il-kapitlu 6, nibdew nisimgħu tarif importanti dwar minu Ġesu. Minu Ġesu. L-ewwel ħaġa niltaqgħu magħha f'dan il-Vanġelu huwa l-identità tiegħu bħala dak li niżel mis-sema. Xi ħaġa li min kien jaf fil-familja tiegħu ta' Nazaret ma setax jifhimha. Lill-ommu nafuha, missieru Ġuseppi nafuh ukoll, da kif qed jgħid niżel mis-sema. U Ġesu jibqa' jinsisti fuq din il-ħaġa. Importanti li ninnutaw fil-Vanġelu tal-lum kemm il-darba Ġesu jinsisti fuq l-identità tiegħu bħala dak li niżel mis-sema, ġifieri dak li jaf il-missier lil Alla b'mod intimu u jgħid ħadd minnkom ma rah il-missier li ben imma rah. Qed jinsisti ħafna fuq dak li aħna nemmnu li hu liben ta' Alla magħmul bniedem imwielet minn Marija Santissima. Xi ħaġa oħra imma li jgħid li hija importanti ħafna li qabbel lilu nnifsu mal-ħobs. U fil-fatt fil-kapitlu 6 ta' San Ġwan kif smajna fil-ħdud li għaddew se nkomplu nisimgħu Vanġelu importanti ħafna il-ħadd li ġej, Ġesu jippreżenta lilu nnifsu kemm fil-persuna tiegħu, kemm fit-tagħlim tiegħu, fil-kelma tiegħu, imma wkoll f'dak li ħallinna fl-Ewkaristija din ħaġa li qed niċċelebraw illum hawnhekk din ir-residenza. Jippreżenta lilu nnifsu taħt tixbija tal-ħobs u jgħid jiena l-ħobs tal-ħajja. Ejjew nippruvaw nifhmu din it-tifsira profonda tal-kelma ta' Ġesu. U niftakru fl-għażla li saret illum tal-ewwel qari. L-ewwel qari ġeneralment jintgħażel biex jitfa' dawl fuq il-Vanġelu li nkunu se naqraw. U fl-ewwel qari jekk tiftakru smajna is-silta dwar episodju mill-ħajja tal-profeta Elija. Profeta Elija jiġi f'mument ta' kriżi kbira. Aħna llum l-istudjużi jgħidilna kieku depression. Kulħadd jgħaddi minna dil ħaġa, minn ftit, minn ħafna, u tant kienet qawwija din id-depressjoni li qabdet lil profet Elija li xtaq li ħajtu tintemm.
L-ewwel talba tiegħu fil-fatt huwa lil Mulej li jitlob li jmut. Issa biżżejjed Mulej. Ħudli il-ħajti. Nimmaġinakom intom ukoll f'mument ta' dlam lil Mulej tajdulu l-istess. Mhux se jieħu għalih, għajdulu bħalma qallek il-profet Elija, inti biex tiskuża ruħek, għidlu bħalma qallek il-profet Elija, issa xbajt. Imma mbagħad ir-risposta tal-Mulej lil profet Elija x'kien? Li jibgħatlu l-għajnuna. Jgħidlu l-anġlu lil profet Elija u kul. Il-ħobs li jingħata lil profet Elija jgħinu biex jibqa' miexi fit-triq tiegħu. U din tfakkarna f'espressjoni sabiħa li aħna wkoll nużaw għall-Ewkaristija. Qatt smajtu bil-kelma vjatku fl-antik il-kappillan kien joħroġ, kultant għadhom nagħmluha wkoll di, u jagħmlu purċissjoni bis-sagrament jgħidula tal-vjatku. U iqarben il-morda tal-parroċċa bib. Bħalma nagħmlu aħna llum anke bit-qarbin tal-morda permezz tal-ministri straordinarji, nixtieq nirringrazzjahom tan-servizz ukoll is-saċerdoti u djakni tagħna. Imma l-kelma vjatiku minn vija tfisser dak li jrejqek fit-triq. Vijatikum u dak li inti ġor miegħek meta sejjer għallon it-triq, il-vijatikum. Xi ħaġa li tmantnik, li tagħti kwens, li trejqek fuq il-vjaġġ. Bħal m'għamel l-anġlu permezz ta' dik il-ftira moħmija u ġarra ilma li tal il-profeta li ried kinejja, propju x-xewqa tiegħu kienet li jmut, u jagħtih dan l-ikel biex irejqu. Ġesu juża l-istess tiġbija meta jippreżenta lilu nnifsu bħala il-ħobs tal-ħajja. Imma Ġesu ma jibżax lanqas mill-kelma mewt għaliex il-ħobs li hu Ġesu mhuwiex għal din il-ħajja biss. Il-kelma tiegħu ma tajnekx biss f'din il-ħajja biex tgħix ta' nies. Importanti li aħna jkollna min imantnina, min jgħinna, min idawwal id-deċiżjonijiet u l-menti tagħna f'din il-ħajja. U f'dak is-sens Ġesu huwa l-ħobs tal-ħajja. Imma jallimna wkoll u jwedna li din il-ħajja li qed joffri dan l-ikel li huwa hu stess fil-kelma tiegħu fl-Ewkaristija, hu stess huwa għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs, jgħix għal dejjem. Imma l-aħwa din il-ħajja ta' dejjem ma tibdix mal-mewt, tibda minn issa. Il-ħajja ta' dejjem tibda minn issa. Il-mewt hija dik il-bieb li minnu rrid ngħaddi. Ġismi ruħi jittrasformaw ruhom. U nibda ngħix il-ħajja dejjima, l-ħajja eterna, li lemm il-mewt, imma anke li law mill-mewt. L-għażla tiegħi jekk inkun ma' Ġesu u nitrejjaq bih bil-kelma tiegħu bl-Ewkaristija li hu nnifsu, Ġesu innifsu, nibda ngħix minn issa l-ħajja ta' dejjem. Tgħidu li maħna midinbin, Fader, aħna notru fit-triq, iżjed ma nirrealizzaw li notru, iżjed ma nirrealizzaw li aħna midinbin, nifmu kemm għandna bżonnu. Kemm għandna bżonn dan il-ħobs li mantnina, li rejjaqna. Missirietkom kienu l-malla fid-deżert u mietu. Dan l-ħobs nieżel mis-sema. Qed jitkellem fuq innifsu għax titqabilna għalilna jiena nżilt mis-sema. Dan il-ħobs nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Maħna nafu li semmutu, tisemgħuni ngħid meta trid mulej m'iniex maġġel x'hekk. Imma nafu li semmutu
U Ġesu jgħidilna ma tmutux, xi tfisser? Li inti li għażilt il-ħajja anke meta tgħaddi mill-bib tal-mewt tibqa' tgħix. Tibqa' tgħix. U din il-fidi tagħna aħna rridu ngħaddu mill-bib tal-mewt l-aħwa. Ma noqdux inqarqu bina nfusna. Il-mistoqsija hija il-ħajja li għażilt li ngħix hija l-antiporta tal-ġenna jew ta' ximk mhux biżejjed għandna sħanem għalfejn fitxu għal dejjem ta' dejjem ammen. Qed tifhmuni intom mhux hekk. Imma l-għażla mhux aħjar ikollok x'imkien fejn irewħulek għandna ngħidu l-mistriet ta' dejjem. Nispera li hemm l-air conditioning żgur. Xi ħaġa jirranġa. Allura imma l-għażla f'idejja jiena nista' nkun purgatorju biex ngħid infern għalija nnifsi u għal ħaddieħor. Kull min jarani kif jarani jħoqata. Ġejdak, ġejja dik, ħanibdew bil-kwistjonijiet. L-għażliet f'idejna l-aħwa. Aħna nistgħu nibnu l-eternità tagħna minn hawnhekk. Imma għandna bżonnu. Dik il-kelma ta' San George Preka li għallimna biex ngħiduha wara tqarbin. Lista ta' talbiet kollha jibdew b'din it-talba qasira. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Ngħidu ilu flimkien, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu għal ħutna li minħabba ċ-ċirkustanzi li qegħdin fihom il-mart, l-ansjetà, depressjoni, jixtiequ fuqhom il-mewt biex jintreħew f'idejn il-mulej u l-ħnina tiegħu. Nitolbu li l-mulej jkun għalina dak il-ħobs, dak il-vjatku li jrejjaqna fit-triq tal-ħajja u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu għall-anzjani kollha b'mod speċjali għar-residenzi fejn hemm l-anzjani u għar-residenti ta' dawn l-ambjenti ta' ospitalità. Nitolbu għad-diriġenti tagħhom għal min josibhom, għall-carers, għall-istaff biex dawn il-postijiet li huma l-adba tal-ġenna l-aħwa jew ngħiduha kif inhi, l-adba tal-ġenna. Qatt ma jkun l-adba tal-infern, imma jkunu tassew il-moment fej kulħadd iħossu trattat bid-dinjità. Nitolbu. Ejjew nitolbu għal ħutna li ħallewna biex il-mulej għatihom il-mistrieħ ta' dejjem. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Ejjew insellmu lill-Madonna tal-Mellieħa bit-talba li għalmuna missirijietna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla,
jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bislim u lejn il-Knisja tiegħek u ilqa' l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontint fil-ħnina tiegħek li tajt l-grazzja li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna. U ta' kuljum inħossu fuqna tjiba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet. U bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għajt. Għalhekk inroddulek ħajr u flimkien mal-anġli inxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intenulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna f'loli ta' smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna f'loli ta' smewit. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kla ħal-kalċi reġerat il-ħajr. Tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll.
Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru m-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru li minhu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrit fija li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikunu jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni meħtieġi kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
Nitolbuk mulej biex jitqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek. Issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna lid dirigenti lill istaff ta' din ir-residenza Madonna tal-Mellieħa u nirringrazzja lilkom ukoll eżis residenti tal-li kontu hawn illum f'din l-Ewkaristija u nitlobkom titolbu għalina kif aħna nitolbu wkoll għalikom, nitolbu għal xulxin. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Grazzi tal-li kontu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.